inxalluk, Sultan tas-sema u l-ard. Mil-kodba mqazza nisimhok, tkellimna llum fi skiet. Il-kelma tiegħek tkun id-dawl li jħeġġid l-amijiet. Fl-isem tal-Missieru u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Iġmana hawnhekk dalodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna Rapino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa. Llum qegħdin niċċelebraw it-tifkira tas-seba' qaddisejn fundaturi tal-Ordni tas-Serviti ta' Marija. Issa ngħid kelma waħda waqthom li fuq. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal membri tal-familji Vella u Bartolo. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffrilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. Għatina mulej it-tieba tar-ruħ tal-aħwa qaddisa li llum qegħdin infakru li kellhom devozzjoni tal-għaġeb lejn l-om qaddisa ta' Alla u ħabirku biex iresqu lejk il-poplu tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Ġakbu Apostlu. Ħini il-bniedem li jistabar fit-tiġrib, għax wara li jkun għeleb it-tiġrib jaqla' il-kuruna tal-ħajja li l-mulej iwiet lil dawk li jħobbuh. Waqt li tkunu mġarbin, araw li ħadd ma jgħid Alla qiegħed iġarrabni, għax Alla ma jistax iġarrab għal ħażin, wanqas mhu se jġarrab il-ħadd. Għax kull bniedem imġarrab jinġibed u jitħajjar mill-passjoni tiegħu stess. Imbagħad il-passjoni meta tnissel tielet id-dnub u d-dnub meta jilħaq il-milja tiegħu iġib il-mewt. La titqarqux aħweżis tiegħi. Kull ħaġa tajba li tingħata u kull don perfett jiġi mis-sema. Jinżel mingħand il-Missier l-għajn tad-dawl li fih ma ebda tibdil wanqas del ta' tidbir. Għax ritu wilidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħejja tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Sar responsorjali u ngħidu flimkien ħin il-bniedem li jien twidbu mulej. Ħin il-bniedem li jien twidbu mulej. Ħini il-bniedem li jinti twidbu mulej. Li talmu bil-liġi tiegħek biex isserħu f'jiem il-għawġ. Ħin il-bniedem li jinti twidbu mulej. Għax il-mulej ma jitlaqx il-poplu tiegħu, ma jħallix il-poplu il-wirt tiegħu, għax il-ħaq jerġa' jsir bil-ġustizzja u fuqu jimxu dak kollha ta' qalb safja. Ħin il-bniedem li jint twidbu mulej. Biżżejjed ngħid, qiegħed jiżloq riġri biex tjubitek mulej tweżinni, meta joktor il-hemm ġo qalbi int faraġġ tiegħek u ħennilli ir-ruħi flimkien ħin il-bniedem li jinti twidbu mulej. Inqumu bil-wifqa. Jekk xi ħadd iħobbni
iħares kelmti jgħid il-mulej u missieru jħobbu waħna niġu namru għandu. Alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien id-dixxiepli insew jieħdu l-ħobż u ma kellhomx ħlief ħobża waħda magħhom fid-dgħajsa. Ġesu issihom u qalilhom: iftħu għajnejkom u għodu attenti mill-ħmira tal-Fariżej u mill-ħmira ta' Erodi. U ma bdew jgħidu bejniethom dan għax m'għandniex ħobż. Ġesu induna u qalilhom: x'intom tgħidu bejnietkom li m'għandkomx ħobż? Għadkom ma ntbaħtux u ma fimtux? X'ebbu sija tara għandkom? Għandkom għajnejn u ma tarawx, għandkom widnejn u ma tisimgħux? Ma tiftakrux meta qassamt il-5 ħobżiet bejn il-5,000 ruħ kemm il-qoffa ġbartu mimlija bil-bċejjex li kien fadal? Qalulu 12. Meta qassamt is-7 ħobżiet bejn l-4,000 ruħ, kemm il-qoffa ġbartu mill-bċejjex li kien fadal? Qalulu 7. U għadkom ma fimtux qalilhom. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Ħa ngħid kelma fuq il-qari tal-lum u ngħid kelma fuq it-tifkira tal-lum. Il-bieraħ bdejna naqraw siltiet mill-littra ta' San Ġagbu. Dan San Ġagbu kien l-isqof ta' Ġerusalem. Tajjeb, u qed jikteb lill-insara li kienu fid-diaspora ngħidula, kienu mxerdejn madwar Ġerusalem. Kienu Lod u Alex San Ġagbu fil-ittra tiegħu semmi ħafna referenzi mill-Antik Testament. Tajjeb, qed jikteb madwar sena 55-60, meta dawn l-insara kienu għaddejjin minn persekuzzjoni kbira. Għalhekk isemmi ħafna t-tiġrib anke fis-silta tal-lum, kemm il-bieraħ jibda l-ittra propju hekk, jibda l-ittra ara. Il-bieraħ bdejna naqraw minn din l-ittra ta' San Ġagbu u jibda hekk. Ħuti, għoddu kollox ferħ meta tħabtu wiċkom ma' kull xorta ta' tiġrib. U llum, is-silta tal-lum jarġa' jsemmi t-tiġrib. Ħin il-bniedem li jistabar fit-tiġrib. Għax wara li jkun eleb it-tiġrib, jaqla l-kuruna tal-ħajja li l-mulej wiegħed lil dawk li jħobbuh. Ara jaf li għaddejjem mill-persekuzzjoni. U jagħtihom twissija. Taqtawx qalbkom. Kważi it-tiġrib huwa parti mill-ħajja. L-ebda student li jrid jagħmel eżami ma jieħu l-affarijiet mingħajr tbatija. Ħadd ma jibbatura mingħajr ma jgħaddi mid-tbatija. Tajjeb, imbagħad isemmi xi ħaġa interessanti ħafna. Jgħid waqt li tkunu mġarbin, araw li ħadd minnkom ma jgħid Alla qiegħed iġarrabni, għax Alla ma jistax jiġġarrab għal ħażin. U anqasu ma jġarrab lil ħadd, mhux Alla jittentana. Dejn hija interessanti ħafna għal is-San Ġagbu jagħmel pass il quddiem fuq l-Antik Testament. X'inhu l-pass? Waqt li fl-Antik Testament, speċjalment fil-ktieb tal-Ġenesi, imma mhux fil-ktieb tal-Ġenesi biss, it-tentazzjoni tiġi minn barra. Is-serp, pereżempju, jittanta lill-Eva. San Ġagbu qed jgħidilna qisu it-tentazzjoni tiġi minn ġofina stess. Aħna stess minn ġofina għandna t-tentazzjoni u dejn timbuttana biex nagħmlu l-għażliet tagħna. Inti tista' tagħżel kif rajna ħadd li għadda. Tajjeb, bensirak, inti trid tagħżel bejn il-mewt u l-ħajja, bejn in-nar u l-ilma, bejn it-tajjeb u l-ħażejn. Inti trid tagħżel
Imma tentazzjoni jgħid San Ġagbu qiegħda ġewwa fina. Alla jagħti biss it-tajjeb, jgħid San Ġagbu. Alla jagħti biss it-tajjeb. Mhuwiex ħajn tal-ħażin. Fis-silta tal-Vanġelu San Mark qiegħed ikompli mas-silta tal-bieraħ. Il-bieraħ Ġesu tkellem mal-Fariżej li jippruvaw jitolbuh sinjal, allura tina sinjal. U Ġesu jgħidilhom m'hemm sinjali. M'hemm sinjali, jaqtalhom fil-qasir. Fil-Vanġelu l-oħra Ġesu jgħidilhom l-ebda sinjal ma jingħatalkom ħlief is-sinjal ta' Ġona, referenza għal qawmien tiegħu. Imma l-bieraħ San Mark jaqbiżha din. Wieħed kittieb qal il-Fariżej kienu għomja. U quddiem l-għami inut li toqgħod turilu ħafna stampej. Jiena wrejtkom ħafna sinjali, għamilt ħafna mirakli, x'mirakli iktar tridu? Intom xorta ma temnux. Is-silta tal-lum tkompli ma dik tal-bieraħ. Il-bieraħ il-Fariżej kienu għajnejhom magħluqejn, u llum l-istess dixxiepli ma jemmnux lil Ġesu, ma jifhmuhx lil Ġesu. Imma hemm differenza. San Mark qed jipinġielna id-diversi rifjut ta' Ġesu. Il-bieraħ kellna il-Fariżej li kienu diġà deċiżi li għalqulu l-bieb lil Ġesu. Illum għandna d-dixxiepli li lil Ġesu ma jifhmuhx. U din hija t-tema ta' San Mark. San Mark fil-Vanġelu jippreżentanna lil Ġesu li mhuwiex mifhum. Kemm nisbaljaw aħna naħsbu li fimnieh il-Ġesu. Li nafuh il-Ġesu li fimnieh li bil-mod. San Mark taġġilx bil-mod ħej. Kemm nies ma jifhmux lil Ġesu. Anke d-dixxiepli stess. Ħanejt kelma fuq il-Vanġelu tal-lum, fuq il-tifkira tal-lum. Illum l-aħħar ġurnata ta' dan iż-żmien ta' matul is-sena biex imbagħad nerġgħu naqbdu fih wara Eid il-50. Tajjeb, issa minn għada jekk Alla jrid nibdew iż-żmien tar-Randan, iż-żmien tar-rebbija tal-Knisja. Tajjeb. Ejja. It-tifkira tal-lum, illum qegħdin niċċelebraw it-tifkira tas-seba' fundaturi tas-Serviti ta' Marija. Dawn kienu 7 negozjanti kbar ġewwa Firenze. Qegħdin ngħidu fl-1233. 7 negozjanti kbar. Firenze dak iż-żmien kien hemm ħafna kwistjonijiet, ħafna ġlied anke bejn il-familji. U dawn is-7 negozjanti ftehmu li jitilqu l-barra minn Firenze. U jmorru fuq l-olja senarju u joqogħdu hemmhekk jitolbu, jagħmlu penitenza, jaqraw il-kelma tal-Alla. Ejja, qisu eremiti. Imbagħad kien hemm predikatur Agustinjan u għamel l-avvent u r-Randan, il-priki tal-avvent u tar-Randan ġewwa Firenze, u xi wħud minnhom niżlu jgħinuh biex jorganizza dawn il-prietki. Allura dan il-moviment inqasam qisu fit-tnejn, biċċa qisu kontemplattivi u biċċa aktar pastorali. Kienu jilbsu ir-regola ta' Sant Westejn, kienu jilbsu libsa sewda ta' penitenza, ta' doluri, u s-Serviti ta' Marija għaliex kemm fuq l-olja senarju kif ukoll fejn kienu l-oħrajn kien hemm santwarju tal-Madonna. U dawn riedu ipattu għad-doluri ta' Marija. Fil-fatt jilbsu l-isbed dawn il-patrijiet u jagħtu spinta lid-devozzjoni lejn il-Madonna. Wieħed minn dawn is-Serviti ta' Marija ġie hawnhekk ta' Pinu. Fl-1935 kien hawn il-Kardinal Alessio Lepicier ġie hawnhekk ta' Pinu biex jinkuruna il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu, delegat tal-Papa dakinhar. U dan Alessio Lepicier, dal-Kardinal, kien wieħed minn dawn is-Serviti ta' Marija. Naturalment mhux ta' dak iż-żmien,
Ma fl-ordni tas-serviti ta' Marija. Llum jippubblikaw kodba jagħmlu ħafna xogħol dawn is-serviti ta' Marija ikkabbru d-devozzjoni lejn Omna Marija. Nitolbu dawn il-qaddisejn fundaturi kanonizzati mill-Papa Leon 13 biex inistlu fina mħabba vera lejn Omna Marija. Ħuti ħafna preokkupazzjonijiet ta' din l-art ma jħallunix nifhmu l-messaġġ ta' Kristu. Aħna niftakru f'dan kollu li l-mulej għamel magħna, nitolbu għall-Knisja u għad-dinja kollha billi ngħidu għatina mulej li nagħrfuk fil-kelma tiegħek u fil-qsim tal-ħobs. Għatina mulej li nagħrfuk fil-kelma tiegħek u fil-qsim tal-ħobs. Sabiex il-Knisja tibqa' dejjem tfakkar il-bniedem fl-imħabba ta' Alla u turih li huwa dejjem preżenti fid-dinja nitolbu. Għatina mulej li nagħrfuk fil-kelma tiegħek u fil-qsim tal-ħobs. Sabiex dawk responsabbli jaraw fil-ġmiel tal-ħolqien lill-Alla li ħalaq kollox tajjeb u jħallsuh minn kull qerda nitolbu. Għatina mulej li nagħrfuk fil-kelma tiegħek u fil-qsim tal-ħobs. Sabiex fil-waqt li nroddu ħajr lill-Alla għall-ikel li dejjem jipprovdilna, narfu naqsmuh ma' min ma għandux nitolbu. Sabiex din l-Ewkaristija tkun l-akbar ratta ħajr tagħna lill-Alla l-Missier għal ibnu Ġesu li jitmana bil-kelma u bil-ġisem tiegħu nitolbu. Nitolbuk mori għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija għatina li nfittxu fil-kelma talla ir-rieda tiegħu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għalunna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna, nitolbu mu speċjali għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej dan iż-żmien tal-Karnival. L-antiki kienu jgħidu żmien tal-Karnival huwa żmien tax-xitan. L-antiki kienu jagħmlu wkoll l-adorazzjoni bħallum, qisu bħala reparazzjoni għad-nubiet li jsiru fi żmien tal-Karnival. Naħseb il-Karnival huwa wkoll arti huwa divertiment. Meta ma jkunx hemm esaġerazzjonijiet, meta ma jkunx hemm ma nafx tqaċċejt iż-żejjed. M'hemmx għalfejn nitbaxxew iż-żejjed, imma żgur li nagħtaw eżempji ħżiena wkoll hux, żgur li qed nagħtaw eżempji ħżiena għalhekk nitolbu l-mulej biex iħenna għalina u jagħti id-dawl lil kulħadd nitolbu. Ismana nitolbu kall-rbieħ tal-familji Vella u Bartolo biex tinsaħ tijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbu kollha għal Francis George Aveta biex tinsaħ tijietu kollha u twasslu fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej biex tagħtina l-paċi tiegħek, kemm għandna bżonn il-paċi tiegħek. Għatina il-paċi, dawwel il-mexxejja tal-pajjiżi biex jarfu t-toroq tal-paċi u mhux tal-gwerra nitolbu. Nitolbu għal daw kollha li llum se jżuru dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pino għatihom il-grazzi li għandhom bżonn nitolbu. U Alla dawwal id-dlammijiet ta' qalbna biex fil-waqt li narfu lil libnek fil-kelma u fil-qsim tal-ħobs immorru ferħana nwassluh lil ħutna u li mija kiex fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbiera kint mulejja għala tal-ħolqien kollu għax fit jubitek tajtna l-ħobs qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja.
Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtla l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej jumlu niedbu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ta' tjieba bla qies, fis-serviti ta' Marija inti qritt il-bniedem il-qadejm u sawwart il-ġdid maħluq skont ix-xbija tiegħek. Fil-ħnina tiegħek ġeddet lilna wkoll biex fis-sagrifiċċju li lilek tant jogħġbok nofrulek kif jixtaq il-vittma tal-pattija b'ibnek Ġesu Kristu siedna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Għax fil-qaddisin li jikkonsagraw ruħhom għal Kristu minħabba s-salta ta' smewwiet, jixtaq infaħru lilek għal provvidenza tiegħek tal-ħaġeb. Għax bija interġa' ssejjaħ lill-bniedem għal qdusija li fija sawwartu fil-bidu u ddewqu minn issa d-doni li bihom iżżejnu fit-tiġdid tad-dinja bi Kristu siedna. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, is-smewwiet u l-art mimlija bi glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li tlaħaq il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi jinħabru l-mewt tiegħek mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. U wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-familjari Vella u Bartolo li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Semmejna l-Francis George Aveta. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek.
ħenna lina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' s-seba' fundaturi tas-Serviti ta' Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islem tiegħi la tħarrix lend nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għajtajl id-dinja dan il-ġisem u d-dem għat-testijek eħlisni l-ħtijiet kollha u kull ħażin. Żomni dejjem fil-din. Tħallina għadna nferet minnek. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Ejnu bil-wifa u ngħidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara tqalbin. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallina qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħni, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, inti qawwejtna bis-saħħa ta' tqalbina b'qazza li għamilna. Għatina li fuq l-eżempju tal-7 fundaturi tas-Serviti ta' Marija, nitalmu nfittxu dejjem lilek fuq kollox u nuru lid-dinja x-bija tal-bniedem il-ġdejd. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet lill-Madonna ta' Pino kif talbitna hija stess minn dan is-santwalju. Nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u għall-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pino, Sultana tal-Familja, ħażtek fuqna dejjem żomm. Nfakkarkom li għada huwa ras Randan, hemm l-obbligu tas-sawm tal-astenenza. Jekk xi ħadd jitħajjar bħallhom jagħmel ftit momenti ta' adorazzjoni kif kienu jagħmlu l-antiki, ħaġa sabiħa ħafna. Ftit momenti ta' adorazzjoni jisu bħala riparazzjoni. Ħaġa sabiħa. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Infaħru lil Marija, Talla u tal-bnedmin, nannula l-isbaħanja bil-ferħ ta' qlub safjien. Marija, ħanħina min qalbna nitolbuk